It-tranzizzjoni tal-isptarijiet Maltin minn Vitis Global Healthcare għal Stewart Healthcare hija oxxena kien b'dan il-mod lill-kamp tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija waqt il-programm Iswed fuq l-Abjad iddiskriva trasferment tal-isptarijiet Maltin lill-grupp ieħor barrani. Li biex jitina s-sarħan tal-moħħ konet mitzi taf xiet jgħid. Il-gvern mhux qed jiddaħal f'dan in-negozju ta' bejnietom. X'inhi? Jiġifieri dan li ma nafux minnu jaf isib skarpan għal minnu. U l-gvern ma jindaħax, m'għandux x'jaqsam u se jindaħal. Iġifieri aħna minn ħajmexxi l-isptarijiet tagħna issa laqqas biss jinteressana minn huma. Din hija oxxena. Dwar dan, l-Oppożizzjoni iktar kmieni din il-ġimgħa talbet lill-Awditur Ġenerali biex jestendi l-investigazzjoni hekk kif diġà għaddejja investigazzjoni oħra dwar it-trasferiment oriġinali mill-gvern għal Ant Vitis 30 xahar ilu biss. Waqt iswed fuq l-abjad il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-kontroversja ta' Kafe Premier fejn qal li l-espropjazzjoni skandaluża tal-gvern għal 4.2 miljun euro minn but il-poplu tibqa' ħażina iżda l-għotja ta' dan il-post il-Kunsill tal-Belt Valletta huwa ġest tajjeb. Tajjeb li l-gvern għamel dak li għamel meta intervjena b'dak il-mod biex paxxa, biex ta', biex ħallas xi ħaġa li ma kellux jagħmel ħażin. Kienet ħażina, għada ħażina u jista' jagħmlu knisja dak il-post. Xorta ħażin ikun. L-użu tal-post per se ma tfissirx illi għandu jibqa' hemm relikwa meta hemm bżonn ċar għall-Kunsill Lokali tal-Belt illi kollu post denju. Dwar iż-żon qor, l-Oppożizzjoni għamlet mozzjoni biex fid-dawn li l-grupp Sadin kiser l-obbligi tiegħu iż-żona taż-żon qor titieħed lura u tingħata mill-ġdid lill-pubbliku. Ejja ma nagħmlux kollox politiku, ejja neħdu dil-akkażjoni. Ta' ġibtom ġewwa u provaw għamlu ma. 14-il student għandu kun diġà bdew ikeċċu il-professur b'lejmej. Ir-raġuna. Aħseb f'Malta l-ewwel. Għajt din mar nexxitx. Mar nexxitx. Mur kellimam, għajlam isma, jentam ġejtu għaw, ġejtu bħafna għedi, ma għamiltux dak li kontu ħadamlu. L-art ġibuwa l-ura, tuwa l-ura l-Maltin. Għalli madan kollu dan ma jfissirx li proġetti oħra tajbin għal-kottonera jew riġenerazzjoni ambientali taż-żon or ma jsirux. Idrin Delija tkellem ukoll dwar il-messaġġ ta' politika b'mod ġdid, issa wettqa' meta l-kamp tal-Partit Nazzjonalista issuġġerixxa li d-diskorsi rispettivi tiegħu tal-Prim-Ministru jixxandru fuq iż-żewġ stazzjonijiet politiċi. Aħ in-nies tinduna li l-iktar ħaġa importanti għalihom mhux illi inti ssolvilhom problema li tihom xi ħaġa li jitolbuk xi ħaġa u troddilhom ittilhom jew tkun tagħhom u tara kif tagħmel biex joħduha, imma li għall-inqas jafu illi għandhom mod kif jitkellmu kif iwasslu l-messaġġ. Il-messaġġ ta' apprezzament lejn din it-tip ta' politika qed jinħass ukoll min-nies li ta' kuljum Idrin Delija qed jiltaqa' magħhom.